L-applikazzjoni għall-akkreditazzjoni mill-iżviluppatur Ġordaniż għall-bini fiż-żonqor kienet oriġinarjament bħala università. Iżda mbagħad l-applikazzjoni għall-hekk imsejħa American University of Malta kienet mibdula minn università għal Istitut ta' Edukazzjoni Ogħla. Dan kien konfermat miċ-Chairman tal-Kummissjoni Nazzjonali l-Edukazzjoni Ogħla Martin Scicluna meta kien mistoqsi minn dan l-istazzjon l-erba' filgħodu wara sessjoni maratona fil-Parlament li matula il-Ministru ta' Edukazzjoni Evarist Bartolo issorprenda lil kulħadd meta ddikjara li wara kollox l-applikazzjoni ma kienx għall-Università iżda għall-Istitut ta' Edukazzjoni Ogħla. L-applikazzjoni kienet għal higher education institution from day one jew nbidlet reċenti? No, it's a recent development, but it's a process which they understood would favour their approach towards becoming a university in due course. Martin Scicluna qal li din il-bidla fl-applikazzjoni għall-akkreditazzjoni saret madwar xahar ilu. Mistoqsi r-raġuni għaliex saret din il-bidla minn Università għal Istitut ta' Edukazzjoni Ogħla, Martin Scicluna wieġeb li l-iżviluppaturi fehmu li din il-bidla se tiffaċilita l-proċess u li dan hu pass fi triq biex xi darba l-istitut isir akkreditat bħala università. Meta saret il-bidla ġifieri? I would think in the last month, from my recollection. But as I say, it's the first step and it helps them in the process of building up towards being a university. Sa meta tħabbar il-proġett f'ċerimonja b'ħafna pompa mill-Prim Ministru Joseph Muscat f'Mejju li għadda fil-Berġa ta' Kastilja, dan il-proġett kienet jinbih lil pubbliku bħala università li skont Muscat kellu jtem dak li sejjaħ bħala monopolju fil-qasam tal-edukazzjoni terzjarja. Issa sar magħruf li l-proġett li se jieħu ammont sostanzjali ta' art verġni fiż-żonqor mhux se jkun università iżda Istitut ta' Edukazzjoni Ogħla. Din il-bidla saret madwar xahar ilu, iżda il-Gvern oġbu jżomma mistura sa ftit sigħat qabel il-vot biex l-art fiż-żonqor u f'Bormla tiġi trasferita lil Ġordaniżi. Sal-ġimgħa l-oħra stess il-Prim Ministru Joseph Muscat kien qed jirreferi l-proċess ta' akkreditazzjoni għall-università. Hemm rabta ċara li jekk ma jkunx hemm ma jieħux il-recognition bħala university tal-kuntratt jaqa'. 10 tim wara li kien żvelat il-proġett f'Mejju stess, il-Ministeru ta' Edukazzjoni ħareġ avviż legali li bih biddel il-kriterji li bihom il-Kummissjoni Nazzjonali l-Edukazzjoni Ogħla toħroġ l-akkreditazzjoni għall-Università. Post oħrajn il-bidliet kienu jinkludu n-numru ta' programmi fuq livell ta' master niżlu minn 6 għal 4 u programm wieħed biss ta' dottorat meta qabel l-avviż legali ta' Mejju li għadda in-numru ta' programmi fuq livell ta' dottorat biex istituzzjoni tikkwalifika bħala università kienu 4. Barra minn hekk l-avviż legali kien daħħal kriterju ġenerali tal-interess nazzjonali bħala konsiderazzjoni tal-Kummissjoni Nazzjonali biex toħroġ l-akkreditazzjoni.